glory, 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 glory. Shout Jesus. Hallelujah. Father God, we bless you, we honor you, we magnify you. We, right now from the very beginning, Father God, we thank you for the prayer that has gone already on in this morning. And we commit the rest of the Holy Spirit conference to you. Mulai addis li commetto conferenza dello Spirito Santo قدامك وفي ايديك mulai whoever انت mulai glorifica l'isem addis siak dall'odo mulai والcomplementa Holy Spirit conference mulai. Let us pray in the Holy Spirit just for a few seconds. Come on, lift up your voices. Whether if you don't pray in the Holy Ghost, just pray in your own language right now. Sola barakaya rababa sandara rakia rabasoto. Reamandala bakatara manara kia rabado soto. Jesus, Jesus, Jesus. Lord God, we decree and declare, we bind every demonic assignment, every form of any plan or scheme that the enemy will try to bring against us, the church, the conference. It shall not succeed in the mighty name of Jesus. It is destined to fail in the name of Jesus. And we declare an open heaven, Lord, in this conference. And many people are going to be blessed, healed, delivered, changed, and transformed. And I thank you, Lord God, that the revival and the presence of God will intensify every day. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Everybody shout hallelujah. Okay. Well, we welcome you all to the Holy Spirit Conference 2023. Nilqawkom eżaħwa għal-konferenza tal-Spiritu Santu 2023 din hija l-ewwel sezzjoni ta' filgħodu. This is the first morning. The mornings will be from 9 till 9:30 there will be prayer. Then from 9:30 onwards there will be 3 sessions of teaching. And as the Holy Spirit leads each speaker, and we're going to be having about 30 speakers. All right, so I want to greet the first speaker this morning. Hallelujah, one of my daughters. Hallelujah, one of the pillars also of this church. Been with us for many, many years. Hallelujah. Mari Sherry, greet her and bless her. Give her a wonderful hand of applause. Gloria al mulej, grazzi Ġesu li qiegħataw, Alleluja, Spiritu Santu nirringrazzjaw li diġà qiegħed tinvadi hawn ġew, grazzi mulej. U nistidinkom aħwa biex niftħu l-Bibja, il-kelma tal-mulej li mingħajrha ma nistgħu nagħmlu xejn. Alleluja. Mela, Luqa 24. Luke 24. Luke 24:49. Idly. More 4. All right, I go up. All right. Thank God, higher and higher. Grazie mulej. So, Luqa 24, verse 49. U jiena araw nibat fuqkom lil dak li wieħed missieri. Klim Ġesu ovvjament dan lid-dixxipli tiegħu. Imma intom ibqu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Atti, issa morru Atti 1 minn 3 sa 5. Wara l-passjoni tiegħu, all right, qegħdin hemmhekk, mela, Atti 1, Acts 1, 3 to 5. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li juħaj. Halleluja. Għanna provi li juħaj aħna. Halleluja. Għaw ġew żgur naraw kemm muħaj l-aħwa anki bħalissa il-preżenza tiegħu hija tanġibbli. Ferbejn jum rawħ kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-salbna talla. Vers 4. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalem,
imma joqogħdu jistennew sama isseħ il-weda tal-missier. Li fuqa għalilhom Ġesu, smajtu tiġax kont qedtilkom. Jiġifieri li Ġwanni għammed bl-ilma imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu fl-Ispirtu Santu. Halleluja. Jiġifieri prattikament qed jgħidilhom għadkom m'intomx kompluti, hemm xi ħaġa nieqsa. Hekk qed jgħidilhom. Jiġifieri alla volja kienu jafuh, imma u jafu bih u jafu l-istorja tiegħu, imma kien jonqos xi ħaġa. Qed jgħidulhom u tidu tibqu għaw, tiċċaqilqux, tagħmlu xejn, titkellmu xejn, qabel din il-weda, din ix-xi ħaġa tkun kompluta fikom. Ovvjament kien qed jgħidilhom għall-Ispirtu Santu. Ġwanni 14:26, John 14:26. Imma, id-difensur. All right, the comforter bl-Ingliż, friend, companion, għandu ħafna attributajiet l-Ispirtu Santu. Avukat, ħanaraw iva x'saħnitfu fl-Amplified. L-Ispirtu Santu li l-missier jibat fismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jattilkom. Hawnhekk diġà beda jgħidilhom x'se jkollhom bih l-Ispirtu Santu. Li ma kien ħajonqoshom xejn, se jagħmilhom kompluti. Dan l-Ispirtu Santu li l-missier kien se jibgħat li pratikament l-Ispirtu tiegħu ta' Ġesu. Alleluja. Dawn kienu mela il-main scriptures li kelli f'qalbi għal dan il-messaġġ. U kif bdejt nimmeditom u nara x'irid joħroġ minnhom. Ovvjament l-Ispirtu Santu huwa tema huwa dak li ħanitkellmu fuqu. Però il-messaġġ li smajt u anki bħalma nħobb nagħmel dejjem nispiċċa b'dik is-song ta' tifħira hawnhekk biex anki nfaħru l-mulej, ovvjament, imma anki għalina, għax għalina tiswina li ħna nfaħru l-mulej, sawa nissaħħu. Il-messaġġ ħareġ, comfort. Il-comfort li aħna nsibu fl-Ispirtu Santu. Ħassejta ħafna irrid li nserraħ lill-ulidi. Yes. Irrid inserraħ, I want to comfort my children. Di li kienet li ħan prova noħroġ blajnuna Talla u blajnuna tal-Ispirtu Santu nnifsu dak li jiena fl-Ispirtu tiegħi jirċivejt. Kif rajna fi Ġwanni li rajna bil-Malti kienet difensur qiegħda fit-translation. Id-difensur ħanibatilkom. It-TPT l-iktar waħda li xi kultant tkun fid-dettall, the one like me. Dak li ħanibatilkom, the one like me who sets you free, qiegħda. Dak li ħanibatilkom ħajeħliskom. L-Amplified li jiftaħ iktar jgħidlek comforter, dak li ħajjikkonfortak. Kemm għandna bżonn niġu konfortati, kull ħaġa li tiġi kontrina, hekk ma jkollux ċerti li għandna dak il-komfort diġà qiegħed provdut, ma nafx, tkun ħattelliflek il-focus minn fuq dak kollu li jint. Jiġifieri kemm importanti li naqbdu tal-comforter illum, dak li huwa irrid jagħtina s-serħan, intercessor tagħna, advocate, counselor jgħidlek l-Amplified, il-counselor, qatt ma ħaniġu f'pożizzjoni li ma nafux ħanaqbdu nagħmlu. Għalli bil-Ispirtu Santu itina din il-ċertezza, strengthener tgħidlek l-Amplified. Uj, s-saħħa, kemm il-darba kunu sa nħossuna weak. Xi ħaġa nħossu toqol bub and kunu ħaniġu taħta. Hekk nħossuna niwikjaw taħt xi problema, taħt xi toqol. Taħt xi attakk tal-għadu li ngħidu ġej tal-attakk tal-għadu, come on. Nafu li m'għandniex nagħmlu hekk, imma fil-ġisem nħossuha. Stand by. He's our stand by.
Dejjem hija dejjem stand by. Irridu naqbduha di qatt maħna waħidna, hi stand by. Bħal meta jkollna xi ħaġa mixula u anke meta titfija ma tara dik il-bozza li taf li qiegħda stand by. Hemm. U l-mument li tixela mhu bħaj jixel. Ġifieri qiegħed hemm, imma jekk inti ma tixelawx, jekk inti ma tieħx dik il-prominenza, jekk inti ma tċaqilqux, ħajibqa' sieket, ħajibqa' hemm. Just dak id-dawl imma jibqa' sieket. So we need to activate him. Il-message translation jgħidlek he's the friend, il-ħabib. Mela jgħidu li intom x'joqosna għalhekk qallhom hawnhekk prattikament. Oj, tiċċaqilqux. Tagħmlu xejn jekk ma jiġix l-Ispiritu Santu għax hu kollox sejtikom dak li għandkom bżonn biex tagħmlu dak li se nħalli f'idejkom. So, ħafna li se nisimmu bħalma anki għal toħtna waqt it-talb, prattikament diġà nafuh. Nafuh, sewwa, grazzi għat-talim rik li dejjem nirċievu kontinwament. Però jekk ma nitalmux nirċivuh, se jibqa' daqs li kieku bla effett. Għaliex għax it's our part issa li nirċievu dak li lilna qed jiġi mitmuh. Jekk tista' mhux ikollok platt sabiħ mimli b'kollox quddiemek, jekk int ma toħroġx idejk tieħdu titfu f'ħalqek u tiekol ma jiswa xejn. Ħajibqa' just decoration hemm quddiemek u ma ħajamel effett ta' xejn. Sewwa, il-verità sagrosanta l-aħwa. Irridu naċċettawha u nkunu konvinti minna biex taħdem. L-Ispiritu Santu huwa xi ħaġa awesome. Jekk aħna noqogħdu verament nimmeditaw x'tana Ġesu meta ħallijunna fina, meta twelidna mill-ġdid. Laqgħet se nħossuna offenduti, laqgħet se nħossuna imdejqa, laqgħet se nħossuna no matter what, x'jintefa' fuqna u lejna mill-għadu, being aware of the Holy Spirit brings it to nothing, iġġiba fix-xejn. Għax prattikament il-kelma talla qed tgħidilna x'inhu l-Ispiritu Santu. Tittamel il-parti tiegħek aħtafa litteralment il-verità u għamela tiegħek. U għalik, ejtin għandi friend, għandi comforter, għandi avukat, għandi counselor, murqot tħallas il-daw kolla. U għasituk għal dak li tħallas. U grazzi Ġesu, aħna lina kollox bxej tana, bxej għalina, għax għalli sewa ħafna, sewa għalli sewa fuq li sewa għadna kam għaddejna, dawn il-ġranet ta' meditazzjoni li għamilna minn xi xadda sidna Ġesu Kristu, sewa, u grazzi Ġesu, nadurawkum faħarukun ollu l-ismek kontinwament, u grazzi għal dak li inti tagħmel. Mela, ħafna Kristjani, imma sfortunatament, u ngħid sfortunatament, għax m'għandux ikun hekk, sewwa, meta titkellem magħhom, tinduna, right? Li alla volja jafu x'hemm miktub fuqhom u għalihom għax huwa wirt, l-Ispiritu Santu huwa l-wirt tagħna, sewwa huwa wirt, imma mhumiex konvinti u tinduna għax they are walking in defeat il-ħin kollu. Dana mawħat fid-dinja li m'għandux problemi. Alla volja ġena wildim mill-ġdid u għanna l-Ġesu għanna l-Ispiritu, imma l-problemi hemm qegħdin għax għandna it-tentatur dejjem ma saqajna. Dejjem jaqla. Imma we know, aħna nafu where his place is, where? Under our feet, no? Halleluja, u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, mhux bil-qawwa tagħna. Halleluja, grazzi Ġesu. Għalhekk tismagħhom pereżempju l-aħwa biex kollha tagħna u fiha di, imma biex meta naqu fiha nkunu pronti we correct ourselves. So, għax ix-xitan il-ħin kollu jattakkani ma doffin, ħossni mkisra. Tisimgħuha di. Imma l-ħin kollu jattakkani. Skużi, mhux xogħlu dak. Xogħlu, qed jagħmel xogħlu sow. Imma inti jagħmel xogħolok aħjar, imbagħad sewwa x'tagħmel? Take authority. In the name of Jesus, dak li sem fuq kull isem li farku lilu, neħdu dak l-awtorità f'isem Ġesu Kristu u iqaflu. Mela, stop.
tibqax tgħid għax ħajkissirni, f'kol, ara ma tedix, għax qed tiġi f'agreement miegħu. U jkompli kisrek u jkompli jafġek għax jgħid sibta taqbel miegħi il-di. Okay, jew il-dan. So, number one, ejja nifqu, jekk qed nidu dal-kliem. All right, nħossuh, but we know better, all right? U dawk li ma jafux, illum nitolbu għalihom biex din ir-revelazzjoni, they would take it. All right? Tu, għax inħossni insikura, il-ħin kollu, insecure, ma nafx ħanaqbad nagħmel, inħossni konfuża. M'għandux ikun hekk, għax l-Ispiritu Santu he's our counselor. Għandek il-konsillier għadna kemm rajnieh. Ħafna drabi anki offense. U għax xi ħadd weġġana, jew għax ma nistux naħfru, anki daw l-affarijiet. Jinħalluhom emozjonalment jiġu fuqna u jekk ma nrux attenti jkissruna għax dak ix-xogħol tal-għadu. Imma tgħidix li jien insikura għax m'għandekx tkun insikura. Għamel ftit ħin, fittex l-Ispiritu Santu ħanedilkom 100% ħajtik risposta. Jekk kittieħ il-ħin biex tħallih ikellmek. Risposta għal kollox, 100% qed ngħidilkom, sal-inqas dettalji tik, jekk inti ttieħ il-ħin li għandu bżonn biex tkellmu u jkellmek lura. Tgħidlix għax il-ħin kollu qiegħed miegħi, għax iva, imma ma tistax anke tkun ma' xi ħadd pastażata qed ikellmek xi ħadd jew qed tippretendi li ħadd u moħħok f'affarijiet oħra. Alla volja jkollok il-xi ħadd qiegħed miegħek kontinwament, u mbagħad għajnejk il-ħin kollu jħarsu lem la hekk nagħmlulu l-Ispirtu Santu. Alla volja qiegħed magħna, imma kif tidu jippenetra dak li qed jgħidlek? Ġo fik. Mela number 2, give him time. Agħtih il-ħin li jkellmek lura. Bħala uliedu, bħala n-naċ tiegħu, aħna we know his voice. Għanna nafuh leħnu. Jekk ma tafux, aħdem fuq għax suppost li taf leħnu. Issa, għax bħala friend, bħala il-comforter, u bħala li aħna rridu nkunu intimi miegħu il-ħin kollu. Aħna ma minn aħna intimi. Anke ma tkunx qed taraħ, mill-leħen tinduna minn hemm ma' ġembek. Ejdu r-raġel tiegħi. Minn 7 millibot inkun naf fejn qiegħed, alla volja ma nkunx qed narah. Imma Mario qiegħed. Fim, ġifieri, issa dak għandu bonus għax jajjad. Imma anke ġifieri żgur nisimgħu. Imma anke li ma jajjadx, leħnu narfu jkun fejn jkun, bħalma għandu jkun. U nifqu ngħidu jien kapaċi għal xejn. Anki jekk tħossa, le, int għandek potenzjal fi. Potenzjal bi pjan minn Alla u permessa l-Ispiritu Santu. Inti tasal għalih, mhix int. We are not capable of anything, maħniex kapaċi għal xejn. Imma jekk inkunu able, jekk inkunu available, u minna able, mbagħad. So, mela grazzi Ġesu. Jew għax il-biża ħakmitni la norqod, la nikol u laqqas nista' nitlob. Għax dilar. U jekk tieqaf titlob, u anke jekk taqaf torqod u tiekol, m'intix sa tkun dak li Alla jridek tkun. Jiġifieri mela il-biża li ġejja minn l-infern hija spiritu li jieħdu awtorità fuqha wkoll għaliex għax Alla ma tanix spiritu ta' biża ma xtaqna. Spiritu ta' qawwa, imħabba u moħħ jaħseb sow u ddixxiplinat. Alleluja, dak li tagħna Alla, jiġifieri dak li ma takx Alla, dak li ma żerax Alla fik. Taċċettax, qaċtu, get out, mal-ewwel keċċieħ. Toqgħodx għalih tittollerax. Dak huwa l-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-boldness tal-Ispiritu Santu. Għax kieku m'għandniex din il-boldness kieku ma nitkellmux hekk. Imma grazzi Ġesu li hemm l-Ispiritu Santu. L-aħwa, il-Bibja kollha, grazzi Ġesu, il-Bibja intera hija storja ta' mħabba. It is the greatest love story bej il-ħalli Alla l-missier għal-poplu tiegħu. Min qra l-istorja kollha, il-Bibja,
dejjem naraw l-Alla jaħdem kif dak il-poplu tiegħu ħajħorġu minn li jkun daħal, dejjem jaqaf l-idolatrija u dejjem jara kif se joħorġu minn ġo dak is-saram li jkun daħal fih. Naraw l-iktar ħaġa grandjuża li jagħmel għalina bat lill-liben waħdini tiegħu jitbiċċar għalina fuq is-salib. Fejn seta' jmur iktar minn hekk. Ġifieri il-Bibja hija l-istorja talla lejn il-poplu tiegħu, storja ta' mħabba li meta inti tifhimha tifraħ. Ma tistax taqta' qalbek, ma tistax taqaf dawn l-affarijiet li semmejna. Għax l-Ispirtu talla l-ħaj, l-Ispirtu ta' Ġesu, he does his work, jagħmel dan ix-xogħol kollu biex aħna ma naqgħux fiha. Issa, Ġesu għall id-disċipli tiegħu biex ma jmorru imkien ħalli nerġa' naqbad fuq dawk l-Iskritturi. Ġifieri għallhom tmorru imkien jew biex ma jgħidu xejn innotajtu sakemm jiġi l-Ispirtu Santu. Għallhom ċar kif rajna fl-Iskritturi, jiġifieri mela il-mewt u l-qawmien li kien għadda minnu sewwa. Il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu li kienet l-ikbar ġrajja li aġrat. Alright, l-ikbar ġrajja li aġrat fid-dinja. Imma għallhom titkellmu xejn u tagħmlu xejn. Sakemm fuq da kollu, sakemm jiġi l-Ispirtu Santu, sakemm tiġi dik il-qawwa li intom għandkom bżonn biex dan tgħiduh kif għandkom tgħiduh, biex tagħmluh kif għandkom tagħmluh u tagħmlu kollox kif għandkom tagħmlu issa f'din il-missjoni li se nħallilkom. Ġesu kien se jagħti il-futur ta' saltnatu lil dawn id-disċipli. Dak li sofra għalih Ġesu, dak li tant ħadem għalih, kien se jitfu fidej daw in-nies. Imma qabel jagħmilha rid ikun ċert li ħajamlu kollox kif għandu jkun. U biex dan il-pjan tas-salvazzjoni li Alla ħejja ikunu jistgħu jmorru ixandruh boldly, alright, mingħajr tfixkil u kif għandu jkun. Jekk intom tinnotaw għamluh dan għax il-biża li kellhom kollu telaq. Alright, ma waqqafhom ħadd no matter what li kienu jagħmluhom il-persekuzzjoni u din tottalina l-aħwa wkoll. Tottalina din għaliex għax il-persekuzzjoni għadna għaddejja minna sal-lum. Sal-lum qegħdin jippruvaw jalqu ħal il-Kristjani imma f'isem Ġesu Kristu mhux se jaslu qatt. Halleluja, il-kelma Alla ħadd kompli tibqa' mxandra u ma ħajwaqqafha ħadd sakemm il-Knisja tibqa' ovvjament l-Ispirtu Alla jibqa' għax bħalissa qiegħed jiddomina sewwa sakemm jibqa' l-Ispirtu Santu m'hemmx ċans li l-Knisja b'xi mod ħadd tiġi bħal magħluq no matter what ix-xitan jagħmel. Ġifieri Ġesu kien jaf ma x'issa jintaqgħu. Kemm se jintaqgħu ma' ostakoli, kemm se jintaqgħu ma' persekuzzjoni, imma ħejjilhom l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu Santu. Biex meta huwa jitlaq, biex meta huwa jmur, he would be sure li dak li se jħalli f'idejhom il-missjoni orad tax-xandir tal-kelma tiegħu ħajtibqa' għaddejja mingħajr tfixkil. U mhux permezz tagħhom ovvjament għax jaf li l-bniedem huwa limitat, bħal maħna limitati, imma permezz ta' din il-qawwa potenti tal-Ispirtu Santu li taħdem fina. Alleluja! Grazzi Ġesu. Thank you Jesus. Wow. Halleluja. Ir-responsabilità li xandru kienet responsabilità aħwa u hija responsabilità għalina għax inħossuha anki jekk ma nagħmlux aħna maħniex bil-fors maqbudin, isma' mur oqgħod ċandarni, ma mlinniex hekk Ġesu. Aħna nxandru għax irridu nxandru, għax irridu nagħmluha mill-qalb. Ġifieri ma hekk timmissja tgħid tara ma miltix pereżempju llum. Donnok tibqa' stajt evangelizzajtilha għal dik ara. U l-dik stajt tettilha kelma biex tissoda. Ukoll tħossok li inqast għaliex għax tefa fina dak l-Ispirtu tiegħu li ovvjament law l-Ispirtu tiegħu qalbu hemm qiegħda li xandar dak kollu li ġi biex jagħmel fid-dinja. Sewwa issa l-Alla l-missier. Issa Ġesu nnifsu l-aħwa ma bedix
il-ministeru pubbliku tiegħu. Sa kemm irċivija din id-dilka? Għandna l-ikbar eżempju li Ġesu ħal-ħin tiegħu u żmien tiegħu qabel kellu dik il-potenzjal u dik il-qawwa li imur jimministra u jagħmel il-missjoni tiegħu. Alla volja kien Alla nnifsu. Sewwa Alla nnifsu mit-twelid. Mit-twelid kien Alla nnifsu. Jiġifieri hekk imorru Mattew 3 ħalli nerġgħu nduru daqsxejn lejn il-kelma tal-Alla. Matthew 3 minn 13 sa 17 jgħidilna hekk. Imbagħad ġie Ġesu mill-Galilea lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Araw Ġesu kemm rid li kollox isir skont ir-rida tal-Alla u l-ordni. Alla nnifsu da ġej jitgħammed. Sewwa, imma Ġwanni ma ħallihx u qallu jienu li neħtieġ li nitgħammed minnek u inti tiġi għandi. Ġwanni ukoll ra isma'. Ej, inti għandek bżonn titgħammed. Imma rax qallu Ġesu. Inta lissa ħallik minn da. Għax hekk jixraq namlu biex intemmu is-sewwa kollu bil-Malti jetek imma jien ħanedha bl-Ingliż għax tinstema' aħjar. Jesus replied, "It is only right." Għax hekk hu, it is only right to do all that God requires. Għax Alla hekk qed jirrikjedi kemm il-darba aħna nagħmluha dil ħaġa. Għax Alla hekk jirrikjedi. Anki għal-mamudija sempliċement li għamel Ġesu, ħafna Kristjani jsibuha ibsa u diffiċli biex imorru jagħmluha. Għaliex? Meta għandna eżempju bħal dan ta' Ġesu, Alla nnifsu ma qatx jiddejja u jaħsibha li jmur taħt bniedem jitgħammed biex ikun qed jagħmel dak li Alla jirrikjedi minnu. Kieku nieħdu dan l-eżempju li nagħmlu dak li Alla jirrikjedi minna. Kemm inkunu effettivi iktar, kemm naraw eġubijiet iktar u mirakli iktar iseħħu. Bħalma kien jagħmel is-sit tagħna. Ġesu wara li tgħammet minnu fih tela mill-ilma u wara s-smewiet infetħu. U ra l-Ispirtu tal-Alla nieżel qisu ħamiema u ġej għal fuqu. Mela l-Ispirtu Santu nieżel fuqu dak il-ħin. U Ġesu instema' dan il-leħen jgħid, dan huwa ibni l-Aziz. Fih sibt l-għaxqa tiegħi, xi ġmiel. Taf li anke għalina jgħid hekk il-missier. Meta aħna nobdu verament lill-missier f'kollox bħalma qal Ġesu nagħmel dak li jirrikjedi minna. Daqshekk nidru eżiż fajneħ. Għax aħna għalinna Ġesu li aħna kollox bħalu. F'kollox bħalu. Meta aħna twelidna mill-ġdid, l-Ispirtu tiegħu ġie fina, fl-Ispirtu tiegħu għandna kollox dak li hu tiegħu, dak li hu il-karattru tiegħu kollox. Dik hija messaġġ ieħor kif inti tirrelisjah wara mbagħad biex iġġibu. Sewwa imma qiegħed kollox iddepożita fina fl-Ispirtu tagħna. U jekk aħna nagħmlu dak kollu li għandna nagħmlu, dak li jirrikjedi l-missier minna, daqsu se nkunu effettivi f'kollox. Jekk Ġesu kellu bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Santu waħwa. Alla nnifsu qal isma' jiena irrid nimxi pass pass biex nuri l dan nies kif għandhom jimxu f'ħajjithom. Irrid inkun ta' eżempju għalihom. Mela jekk Ġesu kellu bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Santu daqshekk. Kellu bżonnu daqshekk, jiġifieri daqshekk kien importanti. Qabel jibda jimministra. Ejja noqogħdu attenti li ma nidħlux f'xi ħaġa anke f'xi ministeru. Fimni, all right, meta l-bniedem ikun imwieled mill-ġdid, l-Ispirtu Santu ġie fih. Mardu nkunu ċerti li mbagħad għandna il-baptism of the Holy Spirit ukoll li hi dik li it-setsas tibnina saħħaħna għal ministeru mbagħad biex inkunu nistgħu nagħmlu dak li Alla sewwa iħejjina lih x'meta tweldu mill-ġdid jiġi fina. Taħdu l-baptism of the Holy Spirit tiġi dik il-qawwa fuqna biex aħna nkunu preparati lesti għal dak midlukin bil-qawwa tal-Alla biex nagħmlu dak
li fin-natural ma nistgħux nagħmluh. Sewwa, mela Ġesu wkoll għamilha di, alla volja kien għalla nnifsu. U jekk qal lid-dixxipli tiegħu biex ma jagħmlu xejn mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu, kif tista' tgħaddi minn moħħna li nistgħu nagħmlu xi ħaġa mingħajr din il-qawwa. Jiġifieri let's really thank God. Nirringrazzjaw il-mulej ta' dan l-arfin. All right, u ta' dan it-talim rik li aħna nirċievu kontinwament u aħna nistidnu wkoll anki lil dawk li forsi qegħdin tisimgħu u li m'għandkomx għad dan it-talim u ma rċevejtux dan li aħna qegħdin nippritkaw illum. Huwa available għalikom daqs li kemm kien għalina u għal kulħadd. Kull ma trid tiġi tfittex il-Ġesu, titwielet mill-ġdid. All right, jiġifieri tirċievi l-Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur tiegħek ta' veru, u mbagħad tintela bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, din il-qawwa li aħna qed nippritkaw illum u li din il-konferenza imħejjija għalih biex inkunu nies verament Alla mimlijin qawwa u boldness u b'dak kollu li Alla ħejja lina. Mhux nies iddisprati ma nafux ħanaqbdu nagħmlu u fejn se naljinaw rasna. Sewwa, le, mhix il-ħajja li rrid il-mulej. Il-mulej jrid itina ħajja mimlija abbundanza bħalma fil-fatt wedna. Jiena ġejt biex nagħtikom il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Di ma tix tibqa' just verse li nafu bih qiegħed fil-Bibbja. U qiegħed għal xi ftit min nies li jirnexxilhom jaqbdu għadi, jiġifieri qiegħda għal kulħadd. Għal mill-kull min irid jirċievi. Sewwa, mela jekk aħna nimmaġinaw li xi darba se nagħmlu xi ħaġa u nirnexxu mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu, qed nisbaljaw u iktar minn hekk hija arroganza fl-aqwa tagħha. Meta aħna nafu li Ġesu nnifsu, all right, għamilha hu u s-sottometta li hu. Issa, Atti 15:28. Għax l-Ispirtu Santu u lilna, derilna li, ġifieri l-apostli, hekk kienu naraw, hemm ħafna daw il-vrus tnej kull ma se nsemmi. Imma hemm miktub, all right, Fatti 15:28, kienu qegħdin jiddiskutu u qalu għax l-Ispirtu Santu u lilna, derinna li, u kienu se jgħidu xi deċiżjoni. Ġifieri hemmhekk qed jurik li huma u l-Ispirtu Santu kienu jiddjalogaw. U ma kienu jagħmlu xejn jekk ma jisimux leħnu u jtihom il-go ahead, għax dak derinna lilna u l-Ispirtu Santu mhux lilna biss. Atti 16:6 jgħid għax l-Ispirtu Santu ma ħallihomx. Mela darb'oħra kienu se jagħmlu xi ħaġa wkoll, kienu se jmorru jitolbu x'imkien, l-Asja għandu jkun x'imkien jew jimministraw, u għallhom le, morrux. Ġifieri jista' jkun ukoll ta' għajnuna u protezzjoni li lilek jgħidlek isma' tmurx hemm, tgħaddix minn hawn. Sewwa, mela l-Ispirtu Santu hawnhekk qed jorina l-apostli kienu ħbieb tiegħu. Il-ħbieb, all right, kienu jkellmuh u jkellimhom lura u jtihom il-gwida li tant kellhom bżonn. Għalhekk il-Bibja hija l-manwal tagħna. Għax torina x'kien isir, speċjalment fil-Ktieb tal-Atti, sewwa kif kienu jimxu l-apostli hemmhekk u l-Ispirtu Santu jaħdem kontinwament. Narawh ma' dawn in-nies u f'dan il-ktieb meta naqraw kemm ħadem magħhom. Issa aħna għandna bżonn iktar intimità mal-Ispirtu Santu. Għandna bżonn ħafna intimità biex naslu għal dan il-livell li kienu huma nafu kemm kienu jaraw il-qawwa talla taħdem sewwa. Għandna bżonn inħobbuh iżjed, li tixxenna għalih iżjed, ejlu l-Ispirtu Santu. Irrid nixxenna iktar għalik. Naf li ħatatini meta jien nitolbok, missa jħallikni, żgur. Meta inti tixxenna għalih, u pjaċir. U jagħtik. Nixxenqu għalih u għall-qawwa tiegħu. Ma ninsewx li għandna bżonn il-qawwa tiegħu biex nirnexxu. Għandna bżonn, ejja ma naqtux qalbna. Il-moment li taraħ ġej, kelli momenti dal-għodu hekk jien. U mbagħad bdejt niftakar le, ma jiena ħammur nippretka fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jiena l-qawwa qiegħda miegħi. U tiġi ftijak mal-ewwel. Tiġi ftijak mal-ewwel, jiġifieri let us be aware aħna nkunu rriduha dik il-qawwa. Qedlu ma tistax tonqosni għax jiena l-qawwa tiegħek irrida. U ma nistax naħdem mingħajrha. Mela,
Għandna nies bħal Charles Finney. Jekk tidu tniżluhom daw tmur taqraw kemm ħadem l-Ispirtu Santu magħhom daw. Għandna l-Charles Finney, Smith Wigglesworth, volderi daw nies li revivals, raw nies iqumu mill-mewt, mhux ċajt ta' ġifri kellhom intimità kbira mal-Ispirtu Santu. Sa da Smith Wigglesworth daqqas kien jaf jaqra. Prattikament bil-connection, bil-intimità, bil-fellowship li kellu mal-Ispirtu Santu li kien jara. John G. Lake, għanna l-John G. Lake, u l-Catherine Kuhlman, kintom issegwu il-dawk taħħa. Ommi mama ta' kienet timministra l-Ispirtu Santu issu. Vera l-laver taħħa kien. Her laver, Mela daw kellhom ħaġa waħda komuni, relazzjoni intima mal-Ispirtu Santu. Dak kollu li għandna bżonn. That is what we require, għax ħafna qogħdu nimmaġinaw u kif jista' jaħdem bija l-mulej daqshekk. L-intimità ja ħasra, l-intimità mal-Ispirtu Santu. Nitkellmu miegħu bħala ħabib f'kollox anki fil-persekuzzjoni imma, għax il-persekuzzjoni għalhekk qiegħda biex taqtanna qalbna. Mela l-persekuzzjoni iktar nitkellmu mal-Ispirtu Santu, iktar tkellem miegħu. So, Atti 8:9 issa. Atti 8:9. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċivu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalem, fil-Ludija, kollha u s-Samarja u satru fl-art. And that includes us. Alleluja. Biex min kien qed jgħid li dik spiċċat hemm, hawnhekk għandna ċara li dik tinkludi għax aħna qegħdin f'tru fl-art, mhux parti minn tru fl-art. Mela allura ma kullim kien il-Kristjani mxerdin u fejn jasal it-tarf tal-art ħatasal waslet din il-qawwa. Sewwa u vers 9 jedinna wara li qal dan huma jħarsu lejh kien meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn qudiemu, ġifieri tom l-aħħar istruzzjonijiet. Dak kien l-aħħar kliem ta' Ġesu. U tefa responsabilità enormi fuqhom u fuqna. Issa aħna ma rridux niddiżappuntaw, le? Ma rridux niddiżappuntaw. Huwa l-Ispirtu Santu li qawwina biex ngħixu l-ħajja Kristjana. U ħafna drabi ġo l-knejjes stess qisu ma jeżistix. Ejjew noqogħdu attenti għax huwa l-iktar persuna mit-Trinità l-inqas li tiġi ta' tispas indirizzata fil-verità jew nagħtu kasa. Mhux hawn ġewta għax grazzi Ġesu aħna ġew nifirħu fih u noqomsu fih u dejjem irridu imbaqbqu fih. Alleluja, aħna l-Ispirtu Santu għamena ġew li noraw u nqimuh kontinwament l-Ispirtu Qaddis. Grazzi Ġesu. Issa, imma għaliex xi kultant ukoll ħafna jaħsbu li qiegħed biss għal minu ta' ċertu maturità, jew għal min imexxi, jew għax ikollok xi pożizzjoni, fimt, ħafna jaħsbu li hu hekk, imma jaħassra kull ma trid titwieled mill-ġdid. Hawnhekk kulħadd imwieled mill-ġdid jew hawn xi ġodda llum. Mela kulħadd imwieled mill-ġdid aħjar mela qed tifhmuni sew. Issa, jiġifieri naf li min ikun imwieled mill-ġdid għandu dan l-għarfien u żgur maħniex se nippruvaw nagħmlu xi ħaġa mingħajr l-involviment tal-Ispirtu Santu għax nafu kemm hija perikoluża. Issa, il-milja ġiet. Dik il-weda li qrajna fil-bidu li beda jgħidilhom Ġesu oqgħodu hawn sakemm tirċievu u tiċċaqilqux u tagħmlu xejn qabel tirċievu. Mela dik il-weda insibuha ġiet. Alright, Fatti 2:4. Alright, Fatti 2:4. Alright, dik il-fulfillment tal-Ispirtu Santu seħħet f'Pentekoste u f'dik il-ġurnata ġara il-kemm li ntlew bl-Ispirtu Santu u tkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom jitkellmu. Jiġifieri hemmhekk dak li Ġesu kien qed jistenna li jsir fihom sar u bdiet il-missjoni
tagħhom li baqgħet għaddejja kontinwa illum għadha għaddejja sal-lum, grazzi mulej u ħatibqa' għaddejja sakemm jiġi għalina il-mulej ħasra m'hemmx li jiġi dak iż-żmien. Imma dik hija l-iskop li tkompli tikber sal-tnatu. Issa sa nagħmel ftit punti qabel nagħlaq. Kif nimxu fil-komfort tal-Ispiritu Santu għax wara kollox dak kien il-messaġġ. Qed insemmu x'inhu l-Ispiritu Santu, x'jista' jagħtina, ma kif ħanimxi fil-komfort tal-Ispiritu Santu. Number one, nimxu fil-komfort tal-Ispiritu Santu meta aħna nibqgħu aware, oqgħod attenta. Mim li jinżelu, jiġi żmien li inti tkun imtaqla, imma żelu ma joqsok qatta, jekk inti tkun aware, mela inti tkun mim li jażelu, all right, li Alla l-missier tagħna ajjutant. Alla tagħna il-missier, inti li taf li inti bint Alla, tak jew iben Alla, tak ajjutant, ma ħallikx waħdek, mela inti taf li inti għandek ajjutant li dejjem miegħek u qatt minn waħdek. Number one, dik supposta tik komfort. Fil-biża, fid-dwejja, anke jekk tkun offendut, tibda tgħid issa jien għalfejn qed noffendi ruħi x'għamlit li dik u x'għamil li dak. Meta jiena għandi Alla missier jista' kollox. Jista' jagħtini kollox. Dak li jagħmel għalija personali mhux se joħodu li ħadd. Ġifieri, meta inti taqbad tirrealizza hekk, dak huwa il-komfort li tista' timxi fih. Number two, permezz tiegħu tal-Ispiritu Santu nirċievu assikurazzjoni għal dawk li jħossuhom insikuri. Nirċievu assikurazzjoni kontinwa li aħna wlied Alla. U di qiegħda miktuba Romani 8:16 fejn jgħidlek dan il-witnesses li għandna fl-Ispiritu tagħna li l-Ispiritu tagħna bih bl-Ispiritu tagħna aħna nafu we are aware li aħna children of God. Ġifieri aħna wlied Alla x'jonqsok iktar. Ma tistax tkun insikur. Mela hemmhekk għandek komfort iktar li int iben Alla u ħadd u xejn ma jista' jagħmillek xejn u ħsara. Halleluja. It-tri, l-Ispiritu Santu iressaqna viċin Ġesu, mhux hu joħodna viċin Ġesu. Mela il-komfort li meta inti you are honoring the Holy Spirit taf fejn se jieħdok għand Ġesu. Żgur għax dak xogħlu li joħodna għand Ġesu f'kull inkwa sitwazzjoni li aħna nkunu qegħdin fiha. U jissaħħaħna fil-bniedem ta' ġewwa. In our spirit, Ephesians 3:16-17. Isaħħaħna kontinwament fl-ispirtu ta' ġewwa li tant għandna bżonn. Sewwa emozjonalment, mentalment inkunu b'saħħitna. Dik tagħtina rassikurazzjoni. Il-komfort tal-Ispiritu Santu jenna fid-djufija tagħna meta ma nkunux nafu kif sa nitolbu. Mela it-talb ħafna drabi naqtu qalbna għax ma nafsa nitlob, għax m'għandix abtit nitlob, għax minix qed nitlob u qed nara riżultat. Imma hawnhekk, all right, Romans 8:26 qed jgħidlek anki jekk ma tafx titlob, mhux hekk tgħidilna Romani 8:26, anke jekk ma nafux nitolbu, meta aħna nitolbu fl-Ispirtu qegħdin nitolbu perfett. Perfett mingħajr tfixkil tad-demonju wkoll. Mela dik tagħtik rassikurazzjoni u komfort ukoll li int jekk inti qed titkellem bil-lingwi qed titlob żgur perfett għal dak li għandek bżonn u ma tistax tisbalja. Komfort iktar minn hekk ma nafx irid ikollok, meta taf li qed titlob sew. Il-5. Issa nkunu wkoll fil-komfort tal-Ispiritu Santu għax nafu ċerti li se jimlina bil-qawwa u bl-erf tiegħu waqt li qed nevanġelizzaw, waqt li qegħdin nitkellmu ma nibżawx. Għaliex? Għax il-kelma Alla tgħidlek jekk titlobni l-erf, nagħtihulek. Qatt maħna niqsin bl-erf, qatt maħna niqsin bl-erf. Il-mulej jgħidlek ġagbu wieħed 5 itlobni l-erf u nagħtihulek. U bħafna wkoll toqgħodx lura antik kemm trid. Mela, 6. Alla jirrivelalna permezz tal-Ispiritu Santu dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet. Il-misteri tal-Alla. Iġifieri qatt maħna mitlufin. Dejjem nafu, dejjem jorina, he's the spirit of truth. L-Ispirtu tal-verità. F'kull ċirkostanza
taf x'għandek tagħmel. Jekk inti tkollok il-widna lieh, ovvjament. So, mela, dik qiegħda l-ewwel Korintin 2:9. U huwa ta' komfort kbir meta nafu li permezz tal-Ispiritu Santu li jammar fina di oħra kbira, id-dnub m'għadux jaħkimna. Mamma mija, voldiri il-Kristjani jibqu jidimbu, mhux ma jiżbaljawx, imma jibqu jidimbu jekk iridu. Mhumiex taħt il-ħakma ta' dnub. Halleluja, permezz tal-Ispiritu Santu. Dak huwa komfort li inti inħlist mid-dnub. Li kapaċi tgħidlu, oj, daqshekk. Dur lejn l-Ispiritu Santu jtik il-qawwa li hemm bżonn nitik u tibqa' dik qiegħda Romani 8:11. Mela, ħanalqu għax irid nitfa' dan is-salm u nixtieq nitfa' song, worship song, għax inħoss li għal dak li l-Ispiritu Santu jagħmel magħna Alla nnifsu. Huwa xieraq li nagħmlu ftit momenti of worship. U fl-istess ħin, għodu attenti għal-lyrics, għax għajduha mill-qalb, għasta jiftaħ kif tgħidha, ħajjiftaħ atmosfera biex tirċievu, biex komplu nirċievu. B'din l-adorazzjoni li aħna ħanamlu, hija diska ħafifa, ferriħa, għax fl-Ispiritu Santu dejjem inkunu ferħanin, and light and joyful, u rridkom tqumu minn hemm u tċabċbu tagħmlu li tridu, però qabel naslu għalija, ħanalaq b'dal-vers, isimgħuha, għax jorbot kollox. Psalm 46 verse 11 jgħid, biżejjed kunu għafu li jien Alla. Kunu għafu li jien Alla. Ġifieri t-TPT jgħid, all right, surrender your anxiety, be still and realize that I am God. All right, ġifieri ara kemm qiegħda ċara t-TPT. Iqaf mill-ansjetà. Iqaf minn dak it-turment li qed tgħaddi minnu. Iqaf u rrealizza min jien qed jgħid. Issa, dan is-salm lill-Iżraeliti kien tawlhom waqt żmien il-gwerra sewwa kienu qegħdin jiġġieldu, all right, kien qed jindirizzhom u mhux biss qallhom biżejjed jew strieħu, qallhom ifqu, stop fighting, ifqu, cease striving. Ġifieri litteralment iqaf, all right, għaliex għax Alla ma rridx li huma jifqu biss, imma rriedhom jirrealizzaw min verament huwa hu. U ħafna drabi meta niġġieldu nissiltu għal dak li aħna rridu kontinwament naqgħu ħafna fiha di. U di li Alla ma jridx illum, għalhekk qalli rrid inserraħ l-uliedi. Ejjew nifqu minn dak il-struggles, ejjew nifqu mill-striving u l-uġieħ u l-ansjetà u għaxak ma tiġrix u ma tasalx. Alla qed jgħidlek iqaf u rridek biss taraf min verament jien. Irrealizza min verament jien u tasal. Hekk qed jgħidilna f'dan, kemm faċli li tkun beżan vera, meta l-affarijiet jiġu kontrina, imma jekk din il-ġimgħa f'isem Ġesu Kristu, tant nissaħħu li din tinżel u trabbi l-eruq, għandu jkollna futur sabiħ l-aħwa. Alleluja, grazzi Ġesu. All right. Mela, nixtieq Ryan jew minn hemmhekk titfgħu li daqsxejn dik il-worship song li jettilkom, ħalli nagħlqu biha. U jekk għax kull ma fadal ftit so 10 minuti. Ġifieri u jekk waqt il-worship song xi ħadd minnkom ma nafx ikun jixtieq xi tal personali nitlobkom biex toħorġu biex nagħmlu talba żgħira, imma l-iskopu li permezz ta' dak li ħanisimgħu infaħru l-mulej mill-qalb u ngħidulu grazzi għal dak li għamel diġà u li ħajkompli għamel bla limit. In Jesus' name, alleluja, grazzi Ġesu. Alleluja, come on, li faħru. Dik kienet kanzunetta, konna nkantawa fil-worship songs ta' żminilu, fil-worship team. Il-lyrics, please. Tears running down my face. Bil-lyrics, please. My heart is weak, I can hardly speak. All my strength is gone. I'm all Oh, ma xeħ. I open up my heart to you.
and worship you. Waqqafa naqra mela ħej, waqqafa. We'd give my Waqqafa lives please. for you. Ħana laq il-jut hawnhekk, okay? Biex kunu tisu tagħmlu lill-lyrics. Tajjebek? Mela, fil-fatti għandu raġun għax ma laqx nixtieq nagħmel l-aħħar talba ma dawk li kienu qegħdin isegwu online. Dak li intom smajtu illum jista' jkun tagħkom. Aħna se nkomplu nfaħru l-mulej hawnhekk għax biżżelu li kellna anke nsejt nagħmel it-talba magħkom. Imma intom li qegħdin tisimgħu jekk intom tridu l-Ġesu u din il-qawwa tal-Ispirtu Santu fikom, kull ma tridu tagħmlu huwa tgħidu din it-talba b'qalbkom verament li tkunu triduha u titolbu hekk. Mister Qaddis, nirringrazzjak minn qalbi li llum tajtni din l-opportunità li qed nisma' kemm inti kbir u x'għamilt għalija. Illum naf li żbalji tiegħi mulej u li qiegħda fid-dnub u li jew qiegħed fid-dnub. Imma ma rridx li nibqek. Għalhekk Ġesu nitolbok biex taħfirli d-nubieti kollha. Irrid indur lejk, irridek f'qalbi, irridek tkun is-sit u s-salvatur tiegħi. U jiena ngħidlek ejja Ġesu, f'ħajti irrid nagħmlek is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi, aħsinni bid-demm mażis tiegħek u nirringrazzjak li permezz tek jiena nista' nkun parti minn dik il-familja li tappartjeni għalik. Nitolbok biex timlini bl-Ispirtu Santu, dak li intant qed nisma' fuq u dwaru, biex jien insir nafu iktar u nirreżisti lix-xitan u dak kollu li hu tiegħu u nirringrazzjak li minn issa stess niddikjara li jien ħanejx għalik u għalik biss u għall-glorja tal-Missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għana nirringrazzawkom li kontu magħna, nitolbukom u nistidnukom biex tiġu u żuruna anke waqt din il-konferenza, jew nhar terba' u nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd waqt li konna s-service regolari tagħna. Insellmulkom u grazzi li kontu magħna.